It-tarif li kien jgħaddi fil-Google Group ta' Tonio Fenech li issa sar magħruf bħala l-grupp ta' spjunaġġ ma kienx biss wieħed li kellu aċċess għalih kulħadd. Sensiela ta' emails li qed jiżvela One News jagħtu l-ewwel indikazzjoni kif l-uffiċjali pubbliċi edew lil Tonio Fenech b'tarif li kisbu grazzi għal pożizzjoni li jokkupaw. F'dan il-każ kien hemm tarif dettaljat dwar banek u l-qasam tas-servizzi finanzjarji. Kien fid-9 ta' Ġunju tas-sena li għaddiet li Chris Patch, manager il-Bank Ċentrali, ġibet l-attenzjoni tal-Google Group dwar stqarrija tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika dwar il-prodott domestiku gross. Tonio Fenech ta' istruzzjonijiet biex Patch u Keith Zara, manager fl-Awtorità Servizzi Finanzjarji, iħejjulu stqarrija dwar tnaqqis f'setturi importanti. Sa satejn wara f'jum ta' xogħol normali, Zara kien diġà qiegħda lil Fenech u batlu abbozz tal-istqarrija. Hawn talab lil Patch biex jiċċekkja l-figuri u Patch wieġbu malajr billi qallu proset u suġġerilu jżid sentenza. Lada filgħodu Tonio Fenech talab analiżi iktar profonda lil Patch, manager il-Bank Ċentrali, u sa tlieta ta' wara nofsinhar Patch bat dokument fuq Excel sheet lil Tonio Fenech. Għallu li investiga u r-raġuni ewlenija wara tnaqqis fis-settur tas-servizzi finanzjarji kienet li Volksbank ħadu il-Mediterranean Bank. Għallu li dan il-pass kummerċjali se jwassal għal tnaqqis ieħor fil-ġejjieni. One News analizza l-istatistika tal-NSO li ħarġet dakinhar u jidher b'mod ċar li t-tarif ma kienx joħroġ minn hemm. Ma kienetx sorpriża fl-istqarrijiet uffiċjali qatt ma jsemmew ażjendi partikolari. Kien Chris Patch li fittex u ta' din l-informazzjoni lil Partit Nazzjonalista. Tonio Fenech wieġbu billi irringrazzjah. Ringrazzjament mistħoq għaliex l-uffiċjal pubbliku għamel kważi jumejn jaħdem fuq din il-biċċa xogħol u lil Fenech taħt tarif li ma setax jikseb kif ġipu laħaq. L-att tal-istatistika tajt b'mod ċar li bla ebda mod m'għandha toħroġ informazzjoni miġbura l skopijiet statistiċi u tiġi moddija lil terzi persuni. Ta' tħassib ukoll li barra politiċi f'dan il-grupp ta' Tonio Fenech kien hemm professjonisti fil-qasam finanzjarju kif ukoll ta' konsulenza privata li setgħu ħadu vantaġġ minn tali informazzjoni. Dan l-aġir jikser ukoll il-kodiċi ta' konfidenzjalità tal-Bank Ċentrali, kemm dak Malti u kemm dak Ewropew. Intant meta sibt filgħodu Tonio Fenech kien mistoqsi dwar is-suġġett fil-programm Għandi xi ngħid ikkonferma li l-grupp kien bdieħu. Fl-istess ħin iddefenda lil dawk li kienu fih, anki għaliex skontu, dawn ma kinux qed joħorġu xejru l-bandiera tal-partit. Parteċipaw fuq livell politiku b'mod diskret, biex laqas dawn kienu xi nies qed jiġru bil-binada tal-Partit Nazzjonalista.